Tnedew diversi programmi għas-sajf għaż-żgħażagħ Dive into Summer mill-Aġenzija żgħażagħ bilan li l-istess żgħażagħ jiksbu diversi ħiliet li jkunu jistgħu jużaw matul ħajjithom. Il-programmi huma miftuħa għal żgħażagħ ta' bejn 12 u 16-il sena u l-Aġenzija se twassal 18 il-programm varjat f'erba' postijiet: Santa Venera, l-Imsida, il-Birgu u Għajn Silem. Is-sena li għaddiet aktar minn 550 żagħżugħ u żagħżugħa attendew għal programmi tas-sajf. Dawn il-programmi kopru firxa wiesa ta' suġġetti mill-iżvilupp personali sal-komunikazzjoni kif ukoll il-ħsieb kreattiv u kritiku. Kull programm huwa mfassal biex jipprovdi liż-żgħażagħ b'opportunitajiet jiskopru u jtejbu l-kapaċitajiet u l-ħiliet tagħhom permezz ta' diversi mezzi pa' drama, il-podcasting u l-medja soċjali. Studenta li diġà attendiet għal dawn il-programmi tenniet kemm dan swila ta' ġita kif fl-aħħar mill-aħħar bl-arfin li kisbet irnexxilha tibda l-podcast personali tagħha. Attendejt bosta korsijiet u programmi imma l-iktar wieħed li ħalla impatt fuq kien SoundOn huwa kors fuq il-podcasts. Jiena jinteressani ħafna l-medja lura għalhekk mal-ewwel mort ninkiteb. Tallimt ħafna iktar fuq il-public speaking skills u kif nagħmel riċerka, għamilt ħafna ħbieb ġodda bl-istess interessi tiegħi u fl-aħħar anke tani l-kuraġġ biex nibda l-podcast tiegħi stess li jismu Ġuliet Tistaqsi. Simon Xkembri, manager fiħdan l-Aġenzija żgħażagħ, spjega li l-Aġenzija tara li tuża l-edukazzjoni mhux formali u toffri programmi li jagħtu ħiliet liż-żgħażagħ biex jikkumplementaw il-bżonnijiet tas-soċjetà kif ukoll għall-futur. Ta' min jgħid li daw il-programmi huma bla ħlas u għal iktar informazzjoni dak li jkun jista' jagħmel kuntatt magħna fuq social media jew anke permezz tal-iżur is-sit tagħna u jċemplilna. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zoparditanti qal li l-għan ta' dawn il-programmi huwa li jgħinu li żgħażagħ ikollhom aktar fiduċja fihom infushom u billi jipparteċipaw b'mod attiv mhux biss jiksbu ħiliet ġodda iżda wkoll jiskopru l-abiltajiet tagħhom li huma kruċjali għat tkabbir personali u professjonali tagħhom.